Tard il-ħamis fil-għaxija l-kampanja elettorali tal-Partit Laburista ssuktat fost iż-żgħażagħ fil-Valletta Waterfront fejn il-Forum Żgħażagħ Laburisti organizza attività oħra. Hemm il-Prim Ministru tkellem dwar l-opportunitajiet tal-impjiegi mhux biss f'Malta iżda anke f'Għawdex, fejn tibqa' tidwi l-lajta ta' xogħol f'Għawdex għall-Lawċin. L-10,000 euro ħantuha lil dawk il-kumpaniji illi ħajkunu li qegħdin Malta li jimpjegaw persuni Għawċin għaw Malta u nkunu qegħdin ngħinuhom sabiex jitrasferixxu dak il-xogħol bħala telework ġewwa Għawdex, jixtru forsi laptop jew xi ħaġa oħra, nagħtu lura 75% tal-ispiża u nagħtu 10,000 euro għal kull ħaddiem Għawċi li kumpanija Maltija terġa' tibgħat ġewwa Għawdex u tħaddem lil dak il-ħaddiem lil dik it-tfajla lil dak il-ġuvni permezz tat-teleworking. Ma naqsitx referenza l-edukazzjoni b'mod partikolari esperjenza barra minn Malta fit-tagħlim ta' lingwa oħra. Għalhekk il-Partit Laburista jipproponi voucher ta' 800 euro biex żgħażagħ jagħmlu żmien barra minn xtutna. Joseph Muscat semma wkoll li Smart City għandha tinbidel f'ħabb għal startups Maltin u barranin filwaqt li qal li l-lingwa teknoloġika għandha tkun implementata fis-sistema edukattiva. Il-coding qed narawha li ssir lingwa oħra. Jiġifieri bl-istess mod li nitgħallmu l-Malti, l-Ingliż u mbagħad wieħed jitgħallem il-Franċiż jew l-Ispanjol jew it-Taljan jew whatever, il-coding issir fil-verità r-raba' lingwa tagħna li jkollna ġenerazzjoni li toħroġ mill-iskola sekondarja li tkun diġà litterata kif tipprogramma computer, li tkun kważi a second instinct, a second nature. Fuq kollox fakkar kif Gvern Laburista f'4 snin tgħallem mill-iżbalji u qatt m'għadda l-poplu biżmien. Għalhekk reġa' spikka l-appell tal-Prim Ministru għat-3 ta' Ġunju. Fil-bidu konna naġlu. Issa qed nitgħallmu inħaffu. Li taġġel u li tħaffef huma żewġ affarijiet differenti. Naħseb fil-bidu sforz l-entużjażmu tibda taġġel u meta taġġel tagħmel l-iżbalji. Meta tħaffef ma tagħmilx żbalji, ma xorta timxi at a speed. U naħseb din it-tieni leġislatura ħanħaffu ferm iktar għaliex għandna l-enerġija u għandna l-esperjenza. U għalhekk inħeġġeġ il kulħadd, iż-żgħażagħ kollha speċjalment biex fit-3 ta' Ġunju joħorġu jivvutaw għall kandidati kollha tal-Partit Laburista għax l-aqwa żmien ta' pajjiżna għadu ġej.